tgħixxa fil-qlub tagħna bl-imħabba dejjem sħuna li tibqa' dejjem magħna il-ġrajja dejjem ġdida bi-żmien qatt ma tixjieq ma' snin aktar tiġġedded titfaħħar u tiżmied il-ġrajja meta waslet fuq xtut il-gżira tagħna l-istatwa tal-Assunta u l-om patruna tagħna. Jgħidu li waslet l-istatwa Franġisk Min fommok li l-alla bil-barka u ris Kemili nistenna li nara sinjura Illum se tara friska pal-fjura ġejja minn Ruma Għal-festa tana biex tibqa fosna Għal dejjem għana Iċċejjin lejna, iċċaqfu idejjom bil-ferqet iġelbu id-dmuħ minn għajnejjom. Waslet Marija, viva Marija, sejħa Ursina, Siti Bitija. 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 Nitlobkom bibtana jizzommu iskiet. Eżis semmija ta' Radio Katedral u sinjuri li qegħdin isseguna minn fuq l-online TV inselmulkom u nawgurawlkom l-għodwa u l-festa it-tajba. Jien Tomas Anastasi u t-tekniċi tagħna Luk u Ronnie Bezzina qed inwaslulkom dawn l-awguri minn ġol Knisja Katedrali ta' Rabat Għawdex. Illum is-solennità ta' tluħ fis-sema ta' Marija Santissima, waħda mill-festi prinċipali ta' matul is-sena, l-Għid tal-Assunta. Ninsab fil-Knisja Katedrali biex permezz ta' Radio Katedral nwaslilkom xandira diretta ta' ċelebrazzjoni pontifikali solenni immexxija mill-eċċellenza tiegħu l-Isqof Anton Tewma flimkien mar-Reverendissimu Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali u reliġjużi tal-Belt Victoria u s-seminaristi tad-Djoċesi. Fit-tmiem pontifikal jiġi mogħti ġieħ il-parroċċa tal-Katedral u tingħata l-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. Nixtieq infakkarkom li peress li din it-trasmissjoni qed tiġi mxandra fuq l-online TV tistgħu issegwu kollox minn fuq l-internet radiokatedral.com. Barra minn hekk il-medja soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex qed ixxandar dan il-pontifikal live ukoll fuq Facebook u YouTube. F'dan il-pontifikal tiġi esegwita il-Missa Marija Inċelus Assunta ta' Maestro Rejxi Berras, miktuba fuq xewqa u b'tifkira ta' Marija Tewma. Jiġu esegwiti wkoll l-innu Assunta Est Marija, mużika ta' Maestro Joseph de Brincat u versi ta' Reverendu Anthony Mario Saliba. Kif ukoll l-innu is-Sultana tal-Paċi ta' Maestro Colin Attard. Il-pontifikal ikun animat mill-Kappella Sancta Maria Assunta flimkien mas-solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat, Maestro di Kappella. Il-Kappella Sancta Maria Assunta għandha bħala direttur tagħha lil Maestro Carmel B. Grek, għallima tal-kor lil Mariella Spiteri Ċefaj u organista lil Ivan Attard. Għall-okkażjoni ta' din il-festa jiġu mistiedna personalitajiet distinti, fosthom il-Ministru għal Għawdex,
membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, is-Sindku tal-Belt Victoria u kunsilliera tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Min-naħa tal-Kumitat tal-Banda Ċittadina Leone jiġu mistiedna il-President, is-Segretarju u l-membri tal-Kumitat tal-istess għaqda mużikali. Sakemm il-sir il-ħin biex jingħata bidu għal dan il-pontifikal, jiena sejjer naqralkom artiklu miktub minn Dun Mario Saliba li semmieħ tislima lil Santa Marija fil-jum tal-assunzjoni tagħha fis-sema, patruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin. Fost l-isbaħ tal-biet li aħna l-insara ngħidu lil Madonna hemm dik tas-Salve Regina. Ma nafux eżatt min hu l-awtur tagħha. Probabilment jgħidulna l-istudjużi din it-talba li fil-fatti poeżija ta' ġimel kbir imbniet mal-medda ta' żmien, strofa waħda wara l-oħra. U kull strofa kienet u għada tesprimi l-imħabba li l-insara kellhom sa minn dejjem lejn il-Verġni Marija. Fost l-isbaħ strofi li fiha din it-talba hemm bla dubju ta' xejn l-aħħar waħda, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Probabilment kien San Bernard devot u ħabib kbir tal-Verġni Marija li sid dawn it-tlet aġġettivi. Dawn it-tlet titli lill-Verġni Marija f'din it-talba tas-Salve Regina. San Alfons Marija de Liguori jgħid li dawn it-tlet titli lil Marija huma l-isbaħ tlet ġawriet li jżejnu lil din il-kuruna ta' tifħir lill-Omna Marija għax jesprimu dak li aħna l-insara nemnu li l-om ta' Ġesu u l-om tagħna l-koll, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. U propju fuq dawn it-tlet titli sbieħ li sejrin nibnu din ir-riflessjoni tagħna għal dan iż-żmien qaddis li matulu l-Knisja, u għalliema, tistedinna nitfgħu ħarsitna fuq il-Verġni Marija fil-jiem eżies tal-għid tat-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Waħda mill-ikbar festi tal-Knisja wara l-għid il-kbir ta' Kristu. Mhux tab xejn li tul dawn il-jiem ta' festa singolari, il-Knisja ddur lejn Santa Marija u tapplika għaliha l-kelmiet tal-Ktieb tal-Proverbi tal-Antik Testament. Kliem il-erf għandha fuq fomma, kliem it-tieba fuq il-sina. Għaliex lil Marija insejħula u ħanina. San Bernard idur fuqna l-insara u jispjegalna b'mod ċar għaliex il-Knisja ssellem lil Marija bit-titlu sabiħ ta' Om il-ħnina. Għax aħna nemnu li Marija, għax hija l-om ta' Kristu, għandha seta' tiftaħ l-abbiss profond tal-ħnina tal-Alla, il-Missier, u minn hemm ixxerret fuq kull min trid ħnina u l-imħabba tiegħu. Għalhekk, San Eljon il-Kbir jgħidilna, m'hemmx midneb kbir kemmu kbir li fil-qalb ta' Marija ma jsibx il-ħnina, l-imħabba u l-maħfra tal-Alla. U minn fejn ġejja din is-seta li għandha Marija li xxerret fuqna l-ħnina, l-imħabba u l-maħfra tal-Alla. San Bernard jgħidilna hekk, la darba fil-ġuf tagħha tnislet in-natura divina bl-essenza u bil-qawwa kollha tagħha, b'dak kollu li għamel lil din in-natura waħda divina ma nibżax ngħid li Marija rċeviet seta u poter fuq dak kollu li hu ta' Alla. Għalhekk mill-ġuf tagħha dak l-istess ġuf li nissel lill-Alla joħorġu xmajjar ta' grazzi fuqna l-bnedmin. U għaliex il-Verġni Marija ma żommx din is-seta u din il-qawwa liha biss. Ir-raġuni hija din, għax il-Verġni Marija hija hija l-om ta' Ġesu u hija l-om tagħna l-koll. Issa li Marija hija l-om ta' Ġesu nafuh mill-Vanġelu. Jgħidilna l-Konċilju Vatikan II fil-Lumen Gentium li Marija kienet l-om ta' Alla l-iżjed qaddisa li ħadet sehem fil-misteri ta' Kristu. Imma kif nafu li di l-om ta' Ġesu hi l-om tagħna l-koll? Meta l-Verġni Marija saret l-om tagħna l-koll. Hemm żewġ okkażjonijiet importanti li juruna b'mod ċar kif u meta il-Verġni Marija saret ukoll l-om tagħna l-bnedmin. L-ewwel okkażjoni jgħidilna San Albertu l-Kbir kien meta Marija staqilha tnissel fil-ġuf verġinali tagħha lill-liben tal-Alla. M'hemmx privileġġ ikbar minn dan li Alla imbierek fil-providenza tiegħu oġbu jsawwab fuq Marija, meta sa mill-eternità
huwa sammar ħarstu fuq din il-mara u li bbisa x-xemx meta mela l-isbaħ l-ikbar u l-ogħla kreatura fl-ordni tan-natura u tal-grazzja għax għażilha biex tkun Om Alla, l-Om tal-Iben il-waħdini tiegħu. U San Albertu jkompli jgħidilna li propju f'dak il-mument li fih Marija qalet iva lill-Anġlu Gabriel u aċċettat li ssir Om Alla, hi saret is-sieħba ta' Alla fis-salvazzjoni, fil-fidwa tagħna l-bnedmin. Mela f'dak l-istess moment li fih nislet b'mod naturali lil Ġesu bl-opra tal-Ispirtu, Marija nislet lilna lkoll b'mod spiritwali. Nislet lill-umanità kollha li għaliha l-Iben Alla sar bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. It-tieni okkażjoni li turina li l-Verġni Marija hija ta' bilħaq l-Om tagħna l-bnedmin kien fuq il-Kalvarju. Hemm f'dak il-mument tal-ikbar imħabba. Kien dakinhar meta din l-Om offrit lill-Iben il-waħdini tagħha lil Alla il-Missier fuq is-salib għall-fidwa u għall-imħabba tagħna l-bnedmin. U jekk f'jum il-Lunzjata fid-dwejra f'qajra tagħha ta' Nażaret, Marija nislitna spiritwalment fil-ġuf tagħha flimkien ma' Ġesu nhar il-ġimgħa l-kbira fuq l-orja tal-Kalvarju, Marija welditna spiritwalment. Tatna l-ħajja f'dak l-istess waqt li fih mill-kustat miftuħ ta' bina Ġesu bid-daqqa tal-anza ħareġ id-demm u l-ilma u twildet il-Knisja. Mela għalhekk fil-litanija lil Santa Marija l-ewwel insejħula Om ta' Kristu u mbagħad dritt wara insejħula Om il-Knisja. Għax Marija mhux biss hi Om Kristu, imma appuntu għax hija l-Om ta' Kristu, hija wkoll l-Om tagħna lkoll. U la darba hija Om, l-imħabba tagħna hija mħabba ta' Om. Il-istess natura tagħna li turina li m'hemmx imħabba ikbar u isbaħ minn dik li l-Om ikollha għall-ulieda. U dan għaliex din l-imħabba hi waħda naturali, mibnija fuq l-istess natura tagħha ta' Om. U din l-imħabba naturali tiġġenera l-ħnina, il-kompassjoni. La darba m'hemmx imħabba ikbar minn tal-Om, ma jistax anqas ikun hemm ħnina iktar profonda u qawwija minn tagħha. U dan kollu nistgħu napplikawh għal Marija la darba hi Om, Om ta' Kristu u Om tagħna l-bnedmin. O Pija, persuna tissejjaħ Pija meta l-ħajja tagħha tkun mimlija virtujiet, meta tagħmel dak kollu li tista' fil-ħajja tagħha biex tosserva l-liġi ta' Alla, meta tpoġġi bħala regola tal-ħajja tagħha il-liġi tal-imħabba li tagħna Ġesu. Ħobb lil Alla fuq kollox, ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. U lil min jixraq dan it-titlu, dan l-aġġettiv hekk sabiħ iktar milli jixraq lill-Omna Santa Marija. Jgħidilna San Tumas t'Akwinu, kull wieħed minn fost il-qaddisin li hemm iżejnu l-belt ta' Alla spikka f'xi virtù partikulari. Imma l-Verġni Marija spikkat fil-virtujiet kollha għax Alla ried li din l-Om tkun ta' eżempju, ta' mudell tal-virtujiet kollha. Ejjew insemmu dawk il-virtujiet li San Padri jgħidulna li huma l-virtujiet ewlenin li jżejnu il-ħajja ta' Marija, jiġifieri il-fidi, it-tama u l-imħabba lejn Alla u lejn oħrajn. Il-fidi. Il-Papa Piju IX isejjaħ lill-Verġni Marija bħala l-Om ta' dawk kollha li għandhom il-fidi f'Ġesu. Għax l-ebda kreatura fl-ordni tal-ħolqien ma kellha fidi daqshekk soda f'Alla daqskemm kellha l-Verġni Marija. Għalhekk Sant Irinew iqabbel lill-Verġni Marija ma' Eva tal-Antik Testament u jgħidilna hekk. Eva tal-Antik Testament ġabet fuq l-umanità kollha ħsara u l-mewt u dan minħabba nuqqas ta' fidi tagħha f'Alla. U dak li għamlet din il-mara ġie rranġat minn mara oħra, minn Eva ġdida, il-Verġni Marija, u dan għamlitu minħabba l-fidi tagħha f'Alla. Sant Awustin jgħidilna li meta Marija għax kellha fidi tant soda f'Alla, tat il-konsens tagħha lill-Anġlu biex issir Om ta' Ibnu Ġesu. Fetħet beraħ il-bieb tal-ġenna għall-umanità kollha. Kif kienet il-fidi ta' Marija, jgħidilna Padre Suarez, Marija rat li l-bina jitwielet far u emnet li kien il-ħallieq ta' kollox. Ratu jiġi persegwitat minn Erodi u emnet li hu sultan ta' Slatin. Ratu jitrabba u jikber fil-faqar tad-dar ta' Nażaret u emnet li kien il-mulej tal-univers kollu. Ratu mdender fuq is-salib u emnet li hu l-Iben Alla.
it-tama. Il-frott ewlieni tal-fidi hi it-tama. Għaliex? Jgħidilna San Tomas d'Aquino, Alla idawwalna bid-dawl tal-fidi fih u dan id-dawl inissel fina it-tama fil-wedid tiegħu u x-xewqa li nkunu ħaġa waħda miegħu. La darba Marija kellha fidi daqshekk soda falla, daqshekk ieħor kellna tama sħiħa inkrollabbli fil-wedid tiegħu. La darba waħda il-frott tal-oħra u ta' bilħaq li t-tama ta' Marija kienet kollha kemmi fil-mulej. Fil-mulej poġġiet it-tama tagħha hekk kif qalet Iva lill-Anġlu f'jum il-Nunzjata. Fih poġġiet it-tama tagħha meta ħarset lejn Bina Ġesu fil-grotta ta' Betlem. Fil-mulej poġġiet it-tama tagħha hekk kif kienet timxi warajh, tisimgħu jgħallem lil-folla. Fil-mulej poġġiet it-tama tagħha hekk kif ratu mdendel mal-ewda tas-salib. L-imħabba. It-tielet virtù li tant spikkat f'Marija, imħabba lejn Alla u mħabba lejn il-proxmu. U San Bernard jgħidilna, ħadd ma ċekken u umilja lilu nnifsu daqskemm għamlet Marija, u għalhekk Alla sawwaq fil-qalb tagħha l-imħabba tiegħu. L-imħabba divina li tissupera l-imħabba li hemm f'qalb il-bnedmin u l-anġli kollha flimkien. Kien Ġesu nnifsu kif naqraw fil-Vanġelu ta' Mattew li qalilna li l-aqwa kmandament hu dan, ħobb lill-mulej Alla b'qalbek kollha. U Ricardo ta' San Vittore jgħidilna, ħadd ħlief il-Verġni Marija ma għex b'mod perfett dan il-kmandament fil-milja kollha tiegħu għax ħadd ma hu marbut ma' Alla daqskemm il-Verġni Marija li tħares lejn liben ta' Alla u tgħidlu int ibni. Din l-imħabba lejn Alla timbuttana biex inħobbu lil proxmu tagħna, sewwa sew kif qalilna Giovanni fl-ewwel ittra tiegħu. Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb l-Alla iħobb ikoll il-ħuħ. San Tomas d'Aquino jgħidilna li min iħobb lill-Alla iħobb ukoll dak kollu li hu maħbub minn Alla. Minħabb lill-Alla daqskemm ħabbitu Marija, li saħansitra saret is-sieħba ewlenija tiegħu fl-opra tas-salvazzjoni tagħna. U la darba Marija tħobb daqshekk lill-Alla, daqstant ieħor tħobb Marija lilna lkoll. Naraw mill-ħajja tagħna din l-imħabba li kellha lejn il-bnedmin ħuta. Narawha titlaq tiġri biex tmur isservi lill-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Narawha tintervjeni fit-tiġ ta' Kana biex issolvi l-problema tan-nuqqas tanbit. Imma, jgħidilna Sant Anselmu, l-ikbar wirja ta' mħabba li tat Marija kienet meta offrit lil Bina Ġesu fuq is-salib għall-imħabba tagħna wkoll. O ħelwa Verġni Marija. Dawn il-kelmiet hekk sbieħ ta' Salve Regina ifakruna fi ħlewwa, fi sbuħija ta' Omna Marija u jġibunna f'moħħna l-vers tas Salm 44, int l-isbaħ fost l-uliet il-bnedmin. Imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk għalli kbir kek Alla għal dejjem. Int, o Santa Marija, l-isbaħ fuq uliet il-bnedmin, għax Alla l-missier sammar ħarstu fuqek, tak il-mimlija bil-grazzja għax fil-ħsieb tiegħu kont sa mill-eternità biex tkun om ibnu l-waħdini, għax permezz tiegħek Kristu liben il-waħdini talla li bez ġisem bħal tagħna, sar bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, sar ħuna l-kbir. Għax int l-arusa tal-Ispirtu Santu li ġi fuqek mela kull rokna tal-ħajja tiegħek u għamel minnek l-amara qaddisa tiegħu. Għalhekk il-Knisja issemlimlek u tgħidlek, o ħelwa Verġni Marija, għalhekk induru lejk ja Omm u Sultana tagħna u bil-kelmiet tal-kantiku tal-kantiċi ngħidulek kollok sabiħa u teba fik ma hemmx. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa f'dawn il-jiem tal-għajt tal-assunzjoni tiegħek, meta d-dinja kollha titfa' l-ħarsa tagħha fuqek biex titaxxaq bil-ġmiel tiegħek li ħadtu xejn ma jista' qatt ikollu. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa, u Marija f'dawn il-jiem tal-ġenna meta qed tidher qudiemna l-istess kif dert quddiem l-Evanġelista Giovanni f'dik il-viżjoni fuq il-gżira ta' Patmos, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa għax int l-Immakulata, hekk riedek Alla, sabiħa qaddisa bla teba, imlibsa bl-isbaħ ġmiel, bl-ikbar glorja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tiegħek. Għalhekk fuq fommok, o Santa Marija, jixirqu tant il-kelmiet tal-kittib tal-proverbji meta jgħid il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu
sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. U ħelwa, Verġni Marija, kollok sabiħa għax intom Malla. Sewa sew kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lil-Galatin, meta jgħid, meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu mwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex jifdil id-dawk li kienu taħt il-liġi. Il-ġuf tiegħek u Marija sar tabernaklu l-iktar qaddis, l-iktar għażiż li laqa fih lil Kristu. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Kontent li tajt ġisem bħal tagħna lill-liben ta' Alla u għamlitu bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa għax int l-assunta. Kollok sabiħa u Marija, int lisbaħ fost ulied il-bnedmin, imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk. Għalhekk il-poplu Talla jdur lejk tul dawn il-jiem ta' din il-festa kbira u minn qalbu jgħidlek, saltan fi qlubna Marija Assunta. Iġbidna warajk, Verġni bla teba, rebbiħa fuq id-dnub u fuq il-mewt. Dawwar dawk l-għajnejn tiegħek kollha ħniena lejna u Eva ġdida. U lilna minn fuq dil-gżira ċkejkna tawdex li tagħha int il-patruna ewlenija sa mill-libad żminijiet ħallina nfaħruk u nifirħu bik għaddija tal-ġmiel u tal-ħlewwa bla tarf ta' xbieħa manifika tiegħek meqjuma bl-ikbar rozza u bl-ikbar qima fil-matriċi kolleġġjata insinji u katedrali tagħna. Għalhekk tul dawn il-jiem tal-ġenna bħarsitna msamra fuq il-ġmiel u l-glorja tiegħek mill-qiegħ ta' qalbna inselmulek u ngħidulek, u patruna tagħna u ta' artna, itfa' fuqna l-ħarsa tiegħek. Aħna wliedek b'qima nwedu li marbuta nibqgħu miegħek. Biex iqiegħed il-kuruna ġie minn Ruma kardinal, in-nies ċabċbet, in-nies ferħet bil-Madonna nkurunata, vuċi waħda kulħadd kanta, poplu sħiħ pjazza mballata. Qegħdin nistennew minn mument għal ieħor illi jingħata bidu għal dan il-pontifikal. Nixtieq narġa' nfakkarkom illi dan il-pontifikal qiegħed jiġi trasmess dirett fuq radiokatedral.com live streaming u fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex fuq Facebook u YouTube.
Infakkarkom il-lum il-qoddis f'din il-Knisja Katedrali hija kull sija, issa fid-disa u l-Pontifikal. Nilqakom f'dan il-katedral għal-Quddisa tal-Festa ta' Santa Marija. Dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw jerġa' għal darb'oħra jirrakkonta l-imħabba kbira ta' Alla għal bniedem li wara li ħalqu rid jifdih billi jollih fis-sema. Dan twettaq kollu b'mod sħiħ f'Marija li mewta kienet raqda li minna qamet biex tidħol fis-sema bir-ruħ u l-ġisem tagħha. Dan il-pontifikal se jkun presedut mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma, flimkien ma' Reverendissimu Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali, ir-Reliġjużi tal-Belt Viktorja u s-Seminaristi tad-Djoċesi. Fit-tmiem dan il-pontifikal jiġi mogħti ġieħ il-parroċċja tal-Katedral u tingħata l-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. Matul din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali sejra tiġi esegwita l-Quddisa Missa Marija in Celos Assumpta tas-Sur Mastrej Xiberras bis-sem tal-Kappella Sancte Marija Assumpte flimkien ma' solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat. Nistedinkom inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal dan il-pontifikal. Ekku issa se nagħta bidu għal dan il-Pontifikal, jiena se nħallikom fis-skiet ta' djarkom biex tisimgħu il-mużika tal-ftuħ.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Għanna bżon ta' tama. U li ma tama hija aqwa u ikbar minn dik illi wara din il-ħajja hemm tistennina il-ħajja sħiħa faqda ma' Alla. Din hi Marija, din hi il-festa ta' Santa Marija. Imma din il-ħajja tibda minn issa, millum. Biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej u flimkien f'dan il-jum hekk solenni ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fi skiet nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija Omm ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistħoqilna semmaħħa fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-Apokalissi jatina xena li tiġri fis-sema, fejn nilmħu il-mara li tiġi mħarsa mid-dragun li jfittex li jeqret lil-bina. Imma t-telfa tiegħu hija żgura u postu mhux aktar fis-sema, tant li jinxteħet l-isfel lejn l-art. Nisimgħu l-ewwel qari. L-ewwel Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjat bl-uġieħ tal-ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir minn lewn in-nar b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U d-dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel, li kien qed irritira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Bniet is-sultan joħorġu jilqgħu. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Isma' binti u għati widen insa il-ġensek u il-dar missirek. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Jitaxxa is-sultan biġmielek u intaxu sidek għatihima. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Anti sultan jihduha biex bejbit waraja, it-tfajlit li natawla bisħaba, jittidu bajat ta' ferħu ta' ena,
jitlu fil-palazz tas-sultan. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. San Pawl jgħidilna li fi Kristu il-mewt saret raqda, li wara tatina enerġija u ħajja ġdida għal dejjem fis-sema. Dan hu li kisbilna Kristu, ewlenija fostna il-Verġni Marija. Nisimgħu it-tieni qari. it-tieni qari se jinqara Qari minn mill-ewwel Jean Paul ittra ta' Grek. San Pawl Apostlu lil Korontin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem wieħed feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll seħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun keret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu saltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġleħ. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Marija hija ħinja u jistħoqilha l-glorja tas-sema, għaliex ħalliet li s-sema jidħol fija kull darba li laqet u għexet il-kelma ta' Alla. Dan hu li tistqar qudiema Eliżabetta meta tasal f'dara bħala arka ġdida. Nitħejjew għall-Evanġelju billi nqumu bil-wieqfa għall-kant tal-Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marja qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Lodja. Daħlet għand Zakkarija
u selmet lill-Elizabetta. Malli Elizabetta semet lil-Marja s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha, u Elizabetta mtliet bl-Ispiritu Santu, u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, u minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Għaxara malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħin jadik li jemnet li seħ, kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marja: Urħit faħħar il-kobor tal-mulej, u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi, għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-setan jagħmel miegħek ħwejjeġ kbar għaddis u li semet tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu, u wera l-qawwa ta' drjow xeret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Izrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lill-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Marja baqgħet ma' Elizabetta għal 3 xhur u imbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej. Meta tkun l-iktar kuntenta l-om? Naħseb li kollha kemm aħna għandna esperjenza diretta, jew bħala ġenituri jew bħala wlied. Meta tkun l-iktar kuntenta l-om? X'taħsbu? Tgħiduli meta tara li l-ulieda miġburejn. Hija waħda mill-istinti l-iktar profondi tal-om li tħoss illi ulieda dawk li ħarġu minn ġufa qegħdin madwarha. Imma mhux biss. Kieku jkollhom l-ulied ikunu miġburin mal-om imma f'konflitt ma' xulxejn. Ikollhom xi jgħidu bejniethom. Tista' tkun kuntenta l-om? Meta tkun kuntenta l-om? Meta tara li l-ulieda kuntenti. Hekk jew le? Hekk jew le? Jew għadna fis-sakra fuq il-marċ tal-bieraħ. L-om tkun kuntenta meta tara li l-ulieda
kuntenti. Tgħid Marija kuntenta bina, fi kliem ieħor tarana kuntenti, aħna kuntenti. Nippruvaw nirrisponduha bis-serjetà din il-mistoqsija, mhux biex inkunu sibna risposta. Kieku jkolli nistaqsi lil innifsi u ngħid imma jien kuntent, Marija kuntenta għax jien kuntent. Naħseb importanti nagħmluha mistoqsija bħal din u nsibu risposta sinċiera. Anki jekk maħniex kuntenti, l-importanti li r-risposta tkun sinċiera. Qabel il-bieraħ ħareġ survey magħmul fl-Istati Uniti, ma nafx jekk ġiex f'idejkom. U fost ir-riżultati issorprendini il-fatt li il-poplu tagħna, l-poplu Malti u Awċi u meqjus bħala wieħed mill-iktar popli stressjati u rrabjati. U dan kollu ġalni naħseb. Jiena ma tantx inħalli li nnifsi niġi influenzat mis-surveys. Għax sintendi kull survey ir-riżultat tiegħu jasal fejn irid iwasslu min ikun qiegħed jagħmlu. Imma naħseb li hija sintomatika li ngħidu jien aħna għandna diffikultà iktar minn pajjiżi oħra tal-Ewropa biex inkunu sereni, biex inkunu tranquilli, biex inkunu kuntenti. Naħseb dan kollu jrid iġalna mhux biss naħsbu u nirriflettu, imma wkoll nieħdu deċiżjonijiet, nagħmlu għażliet. Qed nagħmlu festa kbira lil Santa Marija. Festa kbira. U jistħoq ilha festa kbira. U għandna bżonn nagħmlu festa kbira. Għaliex? Għax aktar mal-bniedem jiggranfa mal-art, aktar mal-bniedem ħsibu biex jaħdem u jistinka, aktar mal-bniedem jara biss flus, aktar mal-bniedem irid biss jasal, aktar ma jħoss illi ħajtu marbuta mas-suċċessi u l-insuċċessi li jkollu f'din il-ħajja u fuq l-art, u din hija r-realtà tagħna, bil-Knisja b'kollox, ir-realtà tagħna, aktar inħossu l-bżonn li nħarsu l-fuq. Aktar għandna bżonn min jagħtina tama u dawl minn fuq. Aktar għandna bżonn tal-festa ta' Santa Marija. Aktar għandna bżonn tal-Assunzjoni, dik li telet is-sema biex turina t-triq. Jien nixtieq bl-għajnuna tal-Vanġelu tal-lum nagħmlu ftit passi biex naraw kif aħna wkoll illum nistgħu nitelgħu tarġa jew tnejn. Nistgħu naqbdu t-triq ta' tluħ fis-sema ta' Marija biex meta ġurnata nidħlu f'ħajja oħra aħna magħha ninaqdu f'rabta sħiħa fl-imħabba tal-missier illi hemm tistennina. Il-Vanġelu b'mod sabiħ ħafna jibda f'dawk il-ġranet, il-Vanġelu tal-lum. F'dawk il-liema ġranet. Kien għadu kemm irrakkonta San Luqa, il-Vanġelu tal-lum meħud minn San Luqa, kien għadu kemm irrakkonta il-ġrajja ta' tħabbira tal-Anġlu. Marija illi tisma' lill-Alla ikellima permezz tal-Anġlu. Daw kienu l-ġranet. Mela wara li kellima l-Anġlu, wara li l-Anġlu ħabrilha li hi seġġor l-ewwel f'qalba u f'moħħa lill-Alla għax kienet tħobbu u għalhekk kienet kapaċi tisimgħu. Wara li semet lill-Anġlu, wara li Alla beda jsir bniedem fil-persuna tagħha, mhux biss fġufa, aħna neħlu wisq mal-bioloġiku.
Neħlu wisq mal-fatt li saret mal-maternità fiżika tagħha. Imma Marija qabel ma saret f'ġufa, saret f'moħħa u f'qalba. Għax laqet din il-kelma illi Alla batilha permezz tal-anġlu. U x'tagħmel Marija? Il-Vanġeli li naftaw ġranet Marija komplu, x'verb jiġi wara? Għamet. U dak il-verb importanti. Irridu ndaħlu f'moħħna li kull kelma tal-Iskrittura mhux impoġġija hemmhekk bla doċċ. Għamet, anastase. Il-verb bil-Grik huwa anastase. Għax qiegħed insemmih bil-Grik. Għax huwa l-istess verb użat biex ngħidu Ġesu Kristu irxoxta. Ġesu Kristu għam. Fil-fatt, il-Griegi flejt il-kbir jgħidu Kristos aneste. Kristu għam, irxoxta. Il-kelma Alla meta aħna nisimgħuha, il-kelma Alla meta aħna naċċettawha bħal Marija hawnhej il-qaddejja tal-mulej. Ħajkun minni skont dak li qedli. Meta jien nikkonfronta ruħi magħha, meta nħallija tidħol fija x'tagħmel li din il-kelma. Għaddiju depression, għaddiju stress, mhux biċċajt, bis-serjetà. Għaddiju inkwiet, għaddiju problemi, tqum, aneste, anastase, Marija tqum. U tibda tiela lejn is-sema, tqum. Jiex marbutin daqshekk mal-art, Marija. Ma tħallinix mifxulin daqshekk fit-gerfejx, fit-taħwejt li kultant nidħlu fih minħabba l-urġenzi u l-emerġenzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Minħabba l-preokkupazzjoni li semmutu bil-ġoħ. Jew għar, minħabba l-preokkupazzjoni li jkollna inqas minn ħaddieħor. Minħabba l-preokkupazzjoni li ma nirrealizzax li l-nifsi skont dak li għandi jew skont kemm se jkelli. Fil-liema baħar tankwiet titfana din id-dinamika, titfana din l-enerġija ħażina li jista' jkun hemm fil-qalb tagħna, ir-rida tgħaddi tiegħi. Irrid nakkwista, irrid inkun l-ewwel. Dan kollu jitfana mal-art, jitfana fid-depressjoni, jitfana fl-inkwiet. U Marija tisma' l-kelma u tqum Marija. U l-Vanġelu jkompli, juża verb ieħor. U marret tħaffef lejn il-orjiet, marret tħaffef. M'għandix telqa Marija, mhix tbati mill-inkwiet u mill-istress u mid-depressjoni Marija, min iqum iħaffef, min iqum mimli enerġija. U marret tħaffef lejn il-olja, traduzzjoni iktar preċiża, lejn il-olja, aktar milli lejn l-oljiet. U meta ngħidu lejn il-olja, f'Belt tal-Ludija, kull min jisma' l-Vanġelu jiġi f'moħħu ħaġa waħda, Ġerusalem. Ġerusalem hija l-olja fil-Belt tal-Ludija. Ġerusalem hija l-post fejn jammar Alla. Ġerusalem hija l-post tal-paċi, hija l-post tal-barka, hija l-post li kulludi kien jitniet u jitħabat biex xi darba oħra jasal, imur iżuru. Għaliex? Għax kien jemmen li hemmhekk bil-preżenza ta' Alla se jkollu l-barka. U l-barka ma kienx biss xi ħaġa spiritwali, imma l-barka hi wkoll xi ħaġa materjali. Jgawdi mhux biss il-moħħ u l-qalb, imma jgawdi wkoll il-ġisem. Il-fidi tagħna mhix biss spiritwali, mhix oġġett biss tal-spirtu, imma hija s-salvazzjoni tal-persuna sħiħa tagħna, tal-ġisem sħiħ tagħna, ġisem ruħ. Min ikun seren, min ikun tranquill, għandu inqas probabilità li ċertu mart jaqbad miegħu. Għandu iktar kapaċità u possibilità li jeħles minn ċertu djufijiet bioloġiċi, fiżjoloġiċi, iktar minn bniedem li huwa inkwetat, iktar minn bniedem li ħajtu kolli preokkupazzjoni. Għaliex? Għax tonqos il-fiduċja, tonqos il-barka. U allura Marija titla tħaffef lejn il-orjiet, tħaffef lejn Alla, tħaffef lejn din l-olja ta' Ġerusalem.
U hawnhekk ukoll Marija tixtieq tistedinna. Tixtieq tarana kuntenti, tixtieq li kull wieħed u kull waħda minna jkollu fih il-ħeġġa biex jitla fuq il-għolja, biex imur lejn Ġerusalemm, biex intom nies ta' din il-parroċċa titilgħu fuq il-għolja, titilgħu lejn dan il-katedral, titilgħu tirċievu l-barka ta' Alla, mhux biss tal-moħħ u tal-qalb, mhux biss tal-ispirtu, imma wkoll tal-ġisem, tal-ġisem Alla jsalva l-bniedem sħiħ. U x'tagħmel Marija? Ma ninsewx li Marija hija l-arka l-ġdida, l-arka tal-patt il-ġdid. L-ewwel qari proprju meħud mill-ktieb tal-Apokalissi beda b'din ix-xena tal-arka tal-patt. L-arka kienet dik il-kaxxa li fiha Mosè kien poġġa ftit manna mid-deżert, biċċa mill-bastun ta' Aaron, imma fuq kollox il-kelmiet, l-10 kelmiet, it-toraħ, it-twavel tal-liġi. U din l-arka kienet id-dar ta' Alla, sinjal tal-preżenza ta' Alla. U allura Marija, l-arka l-ġdida, id-dar ta' Alla l-ġdida, għax Alla qiegħed jammar fija fil-persuna ta' Ġesu, Alla qiegħed jammar f'moħħha u f'qalba, li semet il-kelma, li semet u leqet il-kelma tal-anġlu. Issa Marija verb ieħor, it-tielet verb. Daħlet għand Zakkarija. Interessanti, għax tidħol għand Zakkarija u ma ssellimlux. Issellem il-verb ieħor lill-Elisabetta. Ħanieqfu fuq Zakkarija. Daħlet għand Zakkarija. Il-kelma talla meta mismuha ta' veru fuq l-għolja tidħol fid-dar, teħodha miegħek, tgħixha matul il-ġurnata. Il-kelma talla mhix magħmula biex tinqara, titkanta u ngħidu kemm hi sabiħa u tibqa' hawn. Il-kelma talla tiġi mxandra fil-quddiesa, tiġi mxandra fuq l-għolja biex imbagħad inniżluha magħna, biex issir parti mill-ħajja tagħna, biex tidħol fid-dar ta' Zakkarija. U min kien Zakkarija? Zakkarija kien dak illi saba biex bitqila biex jemmen. Zakkarija kien dak li bħalu bħalek nitħabtu u niġġieldu biex din il-fidi, din il-kelma li nisimgħu nemnuha u naċċettawha tassew, differenza minn dejk, differenza minn Marija li laqeta, semeta, laqeta u qamet. Zakkarija le. Il-kelma talla li nisimgħu fil-Knisja iridu nġorruha magħna u neħduha fid-dar tagħna. Aħna li nsibuha bitqila biex nemnu. Imma llum jew għada dik il-kelma tatina sliem, dik il-kelma tatina l-paċi. Anki jekk minn għalina ma ġara xejn meta morna smajna quddiesa. Anki jekk minn għalina ma ġara xejn meta morna attendejna għall-laqa madwar il-kelma talla. Anki meta minn għalina u ngħiduha imma tmur għal xejn, imma ma ġara xejn, imma xorta għandi l-inkwiet, anzi, kważi żdiet iktar l-inkwiet minn qabel. Dik il-kelma ġiblek il-paċi. Marija tidħol għand Zakkarija u issellem lill-Elisabetta. U l-kelma ssellem mhix sempliċement bonġu saħħa le mhux hekk. Il-kelma ssellem xalom għall-Lut tfisser il-ġejt kollu li tista' takwista li jista' jkollha persuna. U meta ngħidu Marija mimlija b'Ġesu, l-arka tal-patt il-ġdejt, Marija mimlija b'Alla, mimlija b'din il-pożittività, mimlija b'din il-preżenza sabiħa, tidħol fid-dar ta' Zakkarija u ssellem lill-Elisabetta. Araw x'jiġri. Il-ferħ, lena, il-paċi tas-sew. Kemm infittxuha hawn u hemm il-paċi f'ħajjitna. Għamilna mistoqsija fil-bidu, imma jien kuntent jew le. Marija qed tgħidilna fejn tista' ssejb il-kuntentizza, fejn tista' ssejb il-paċi. Ma ninsewx kif jibda dan il-Vanġelu u kif jispiċċa, kif jibda l-Vanġelu. F'dawk il-ġranet, jiġifieri meta l-Anġlu ħabbar lil Marija, meta Marija semet il-kelma u kif jispiċċa, ruħi tkabbar lil mulej, tfaħħar il-kobor tal-mulej. Min ifaħħar lill-mulej? Min hu mimli bil-ferħ jekk m'għandux il-paċi f'qalbu li ġiet mill-kelma? Għaliex Marija minn fejn ġabitha din l-enerġija biex tkun daqshekk pożittiva,
biex tagħti glorja lill-Alla minkejja dak kollu li kien qiegħed jiġrila. Ma ninsewx li Marija bniedma bħalna ma fehmitx ħafna minn dak li kien qiegħed jiġrila. Ma fehmitux. Imma kellha ħaġa waħda importanti stabbli f'ħajjitha, il-fiduċja f'dak li kellima, il-fiduċja f'Alla. U l-istess jiġrila Elisabetta. Kif Elisabetta semet dik it-tislima jgħidilna l-Vanġelu, semet x'tagħmel Elisabetta. Hi wkoll tinfex fanja ta' tifħir. Min jinfex fanja ta' tifħir? Minu mdejjaq? Minu ferħan? U għaliex ferħan Elisabetta? Mhux biss għax se jkollha lil Ġwanni, imma fuq kollox għax dak il-ħin iltaqet mal-kelma. Dak il-ħin Marija bil-kelma talla f'qalba iltaqet ma' Elisabetta u għadditila din il-kelma. Tatila din il-kelma. U għaw nixtieq nieqaf ftit fuq din il-laqa ta' bejn dawn iż-żewġ persuni, Marija u Elisabetta. Kienu qraba. U l-ewwel li jiġini f'moħħi li nistaqsiju, ma' min ma nħossniex komdu mill-qraba tiegħi? Ma' min ma nħossniex komdu mill-qraba tiegħi? Ma' min għandi l-inkwiet spiss fuq il-ħmerijiet? Ma' min għandi l-inkwiet maħuti, għax jekk għandek l-inkwiet, jekk forsi qiegħed twebbes rasek, waħħalt saqajk ma' xi ħaġa li wisq inqas importanti mill-persuna, allura kif tista' tippretendi li tinqala mill-art jekk inti mwaħħal? Kif tista' tippretendi li titla' ftit il fuq u ttiem tiggusta xi ftit mill-ferħ tal-Assunta, mill-ferħ ta' Marjam tella-s-sema? Kif tista' int jekk għandek xi tgħid maħuk, jekk għandek xi tgħid ma' oħtok, kif tista' tippretendi li jkollok il-paċi ta' veru, tagħmel x'tagħmel, tiffesteġġja kemm tiffesteġġja, tixrob kemm tixrob, tiekol tajjeb kemm tiekol tajjeb, tilbes sabiħ kemm tilbes sabiħ, ikollok flus kemm ikollok flus, xejn mhu se jdewwi wifejjaq jekk mhux il-maħfra dik il-ferita li tkompli bil-mod id-demma u trabbi l-materja ġewwa fejk u f'ta' madwarek. Marija u Elisabetta, bil-fors li jitqanqal il-ferħ bejniethom, it-tnejn mimlijin bil-preżenza tal-kelma, bil-preżenza ta' Alla. U x'jiġri mhux huma biss, imma anke l-persuni li jġorru fihom. Anke l-persuni li jġorru fihom. Sa minn dejjem, sa mill-eternità, sa minn meta kien il-bniedem. Il-bniedem kien konvint li dak li għandu f'ġufu iwa ġie permezz tiegħu imma mhux tiegħu. Huwa ieħor, huwa xi ħadd ieħor. Iva, hemm bżonn tal-ġuf tal-om. Iva, hemm bżonn li l-om tospitah lil dak l-esser ġdejt, imma mhix il-proprjetarja ta' dak l-esseri il-ġdejt. Dak huwa xi ħadd ieħor li lien minna. Ejdu lil min qiegħed jitħabat biex ikollu tfal. Ejdu lil min qiegħed jitħabat u jagħmel li jista' biex ikollu mhux biss tfal, imma biex jipprova jrabbi l-tfal kif jixtieq, biex jipprova jagħti direzzjoni tajba lil uliedu. Għax jinduna li daw m'għadhomx tiegħu, jew aħjar li daw qatt ma kienu tiegħu. Ejjew narfu u nindunaw x'inhi l-verità li l-bniedem min natura tiegħu stess saraf minn dejjem. Il-persuna tal-om għandha d-dmejr tal-ospitalità, imma m'għandix id-dritt tal-proprjetà. Għandha d-dmejr tal-ospitalità, imma m'għandix id-dritt tal-proprjetà. Għaw xi ħadd minna kieku tiġi ommu bħalissa u tgħidlek isma' int proprjetà tiegħi u ma jirribellax. U ma jqumx fuq saqajh u jgħidilha le. Iwa, inti ġibtni fid-dinja imma jien min ixtieq. Għaw xi ħadd minna li jaċċetta li jkun oġġett tas-sodisfazzjon ta' xi ħadd ieħor. Għax fl-aħħar mill-aħħar, il-mentalità abortista, il-mentalità illi hija inklinata li taqret it-tarbija fil-ġewf, jew taqret saħansitra dawk il-ftit ċelloli fertilizzati fil-bidunet tal-ħajja. Aktarx li hija mentalità materjalista għall-aħħar. X'jiġifieri dan?
Materjalista mhux ifisser ma temminx, le. Imma jfisser illi f'ħajjitna jista' jiġrilna illi lill-persuni l-oħrajn ta' madwari narawhom sempliċement bħala oġġett li jissodisfa l-bżonnijiet tiegħi. Allura jekk inti taqdini, jekk inti tissodisfa l-bżonn tiegħi, allura inti okej ejja. Għax jiena llum għandi bżonn ta' tarbija u rrida, allura naċċettaw nilqaħħa. Imbagħad tiġi darb'oħra għax inti oġġett biex tissodisfa l-bżonnijiet tiegħi, imbagħad inqum filgħodu jien ngħidu le ta' ma rridix. Għaw xi ħadd minna jieħu gost ikun oġġett, ikun proprjetà li jiġi użat u ikkun smat skont il-pjaċir jew kif iqum dak li jkun il-persuna l-oħra. Din il-mentalità sfortunatament li mingħajr ma nindunaw qed tintakka mhux biss il-fidi, mhux biss l-ispiritwalità, imma qed tintakka l-umanità, qed tintakka l-bniedem. Il-bniedem li jdur kontra tiegħu innifsu. Hekk jew le. Il-bniedem li jdur kontra tiegħu innifsu. Jiena naħseb li ħafna minnkom kelkom esperjenza ta' annimali. Kif jieħdu ħsieb u jħarsu żżar tagħhom l-annimali. Dan ma jallimhom ħadd. Ma jallimhom ħadd. Imma alla ħares tmur tmiss ħarufa. Alla ħares tmur tmiss papru żgħir jew papra. Alla ħares tmur tmiss annimal kelb jew kelba jew qattus jew qattusa żgħira. Għax dik l-om li m'għandix intelligenza, m'għandix fidi, imma x'tagħmel dik l-om. U aħna x'għamilna? Aħna għedna daw bla vuċi u għamilna sew ħloqna l-assoċjazzjonijiet li jiddefendu l-annimali. Imma jien illum ngħid għandna bżonn noħolqu assoċjazzjoni li tiddefendi l-embryon. Għandna bżonn aħna stess inqumu fuq tagħna u niddefendu lil min, mhux lil Alla jew lil Kristu jew il-Madonna, niddefendu lilna nfusna. Lilna nfusna. Sfortunatament ħafna drabi wara mentalità abortista hemm jew dan il-materjaliżmu li għadna kif spjegajna, int sempliċement oġġett li taqdini meta rridek, imbagħad meta m'għandix bżonnok narmik. Nasrek u narmik, m'għandix bżonnok iktar. Għaw xi ħadd minna jieħu gost jiġi użat b'dan il-mod. Jew din il-mentalità materjalista jew inkella sfortunatament għar dak li forsi kixef is-servej ta' jumejn ilu. Mentalità ta' aggressività enormi, ta' rabja kbira. Ma tistax int ma tkunx irrabjat, ma tistax int ma tkunx imweġġa ġo fik biex saħansitra jkollok l-istonku, jkollok l-enerġija li teqret l-ispeċi tiegħek. Forsi jint li tieħu ħsieb l-ispeċi tal-annimali. Marija tittaqlana minn dan it-tgerfejx tal-moħħ kollu. U noqogħdu ftit attenti u nispiċċa bija. Noqogħdu ftit attenti. Għax ħafna drabi il-mentalità buonista, il-mentalità tal-hekk imsejħa ħniena, il-mentalità tal-hekk imsejħa attenzjoni għal minu batut, qed titfana, tisvijana f'sitwazzjonijiet illi ma nafux fejn wasluna. Intom ħarsu ftit madwarkom fid-dinja. U waraw jekk id-dinja ta' madwarna ejx aħjar minna jew le. U waraw jekk id-dinja ta' madwarna li telqet lill-Alla u telqet il-fidi tinsabx f'sitwazzjoni sabiħa jew f'sitwazzjoni kera. Ejja nkunu ftit egoisti. Ejja nkunu ftit egoisti. U fl-istess ħin nkunu noxbu lil Marija għax Marija tridna tassew kuntenti. Ejjew naħsbu tassew fir-razza umana, ejjew naħsbu tassew fina, ejjew naħsbu tassew f'dak li ħallewlna sabiħ u tajjeb mis-sirijietna. U dan kollu nistgħu nagħmluh u nikkonkludi tassew billi nżommu f'rasna illum dak il-vers illi bih jispiċċa dialogu sal-luqa bejn Marija u Elisabetta. Ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Elisabetta hawnhekk taqqat żewġ affarijiet sbieħ flimkien. Taqqat lena mal-fiduċja, mal-fidi. Għandna riċetta. Lena ħinja dik li jemnet. Taqqadhom flimkien. Għandna riċetta tal-ferħ tal-lena.
Lena ma jiġix daqs kemm għandek, daqs kemm ikollok intom tafu, kollha kemm aħna xi ftit għandna esperjenza, imma Lena tiġi daqs kemm għandna fiduċja falla. U l-fiduċja falla diġà terfana l fuq. Il-fiduċja falla diġà titfana fl-sfera tad-divin, fid-dimensjoni tiegħu. Diġà taqadna ma' Marija. Ejjew ninaqdu magħha. Viva Santa Marija. Mela dik kienet l-omelija ta' Monsignor Isqof. Issa jingħad it-tat tal-fidili, it-tat tal-fidili ħajjiġi moqri minn Francesco Mazzini. Jien istqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-bidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħa tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum u weċċa flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. ċerti mill-imħabba ta' Alla murija lilna f'Marija din l-om u sultana tagħna ejjew nresqu t-talbiet bl-interċessjoni tagħha. Għal-Knisja kollha sabiex bħal Marja tkun l-arusa ta' Kristu li tagħżel għalija l-istess xorti tiegħu u waqt li timxi fuq il-passi tiegħu fid-dinja tasal fis-saltna tas-sema fil-ħajja ta' dejjem ma' Kristu rebbieħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin kollha sabiex iħarsu lejn il-ħajja ta' dejjem bħala l-milja tal-ħajja li għalija aħna msejħin fi Kristu li llum narawha tiddi f'Marja li jissieħbet ma' Ġesu bħala dixxiplu tiegħu f'din il-ħajja u rrebbieħa miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex aħna nikkontemplaw lil Marja li tieħu sem fil-milja tal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin mill-imwiet fi Kristu ngħixu ħajja qaddisa fuq l-art sa ma naslu li ngawdu l-qawmin mill-imwiet fi Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal pajjiżna li llum jiċċelebra lil Santa Marja bħala l-patruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin sabiex bħala nkunu mera ta' ħajja qaddisa u fostna jsaltnu l-ġustizzja, is-slim u r-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit talbna kull wieħed kull waħda minna nagħmlu talba lil Marija biex tagħtina d-don tal-ferħ. Inroddulek ħajr Missier qaddis għall-leġubijiet li għamilt f'ommok il-għażiża biex turina dak li tixtieq tagħmel f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Waqt li jitresqu l-offerti tal-ħobs u l-imbit, nofru lilna nfusna biex għal darb'oħra din l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tbiddilna fi bnedmin tas-sema.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Titla' quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel li l-Verġni mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fija. U bekk hi saret xbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għall poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek
Miċċa kontana nitolbuk qaddisom bl-ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija jibnek fdina u tal-qawmien witloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex ikun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verdi Mqazza u mal-Marija, mal-Apostli u l-Marti Gloriċi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha u wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tjieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader mis-serħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin benefatturi ta' dan il-katedral u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna il-koll qatt naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
il-missier tagħna jixtieq jagħtina ikkel mhux biss għal din il-ħajja ma wkoll ikel li wassalna fejn Marija, ikel li daħħalna fil-glorja l-Ewkaristija. U ser nitolbuh lil dan il-missier tagħna biex jagħtina l-ħobsna ta' kuljum. Għal ftit ħin se nkunu Marija illi laqet il-kelma tal-Anġlu fiħdana u beda bil-mod jitrabba Ġesu f'ġufa. Għal ftit ħin se nkunu Marija mtella fis-sema, għax fina ser ikollna il-ħobs tas-sew tas-sema. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jridna miegħu fis-sema li ħalli l-ommu qabilna. Dan hu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Wasal il-ħin li nilqgħu fina l-Ewkaristija fit-tqarbin imqaddes. Ħalli din it-tqarbina tqarribna dejjem aktar lejn is-sema biex dak li aħna u li nagħmlu norjentaw dejjem lejn dak li jibqa', mhux lejn dak li jgħaddi.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Atina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqadsa Marija imtella fis-sema. Ħalli naslu fil-glorja tal-qawmien għall-ħajja. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitlobkom noqogħdu bil-qiegħda kif nagħmlu dejjem fit-tmiem tal-pontifikal. Sejrejn nagħtu ġieħ il-parroċċja tal-Katedral wara li smajna il-parir tal-Presbiterju Parrokjali u tal-Kunsill Parrokjali għal din is-sena qegħdin nagħtu dan il-ġieħ lil 3 saċerdoti bil-parroċċja tagħna. 2 minnhom huma eks arċiprieti ta' din il-parroċċja u t-tielet wieħed huwa saċerdot missjonarju minn din il-parroċċja. U allura nsejjaħ l-ewwel fosthom lil Monsignor Dr. Joseph Vella Gauci sabiex jirċievi dan il-ġieħ għal din is-sena 2022. Bejn is-sena 1996 u s-sena 2007 kien arċipriet ta' din il-parroċċja u sal-mument preżenti għadu membru tal-Presbiterju Parrokjali. Insejjaħ issa wkoll il-Monsignor Giuseppe Attart, eks arċipriet ta' din il-parroċċja bejn is-sena 2007 u 2016. U sal-lum għadu membru tal-kapitlu tal-Katedral. U fl-okkażjoni tal-25 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu u l-25 sena bħala missjonarju fil-Gwatemala ġieħ il-parroċċja tal-Katedral anke din is-sena lis-saċerdot Don Anton Grek. Insejjaħ ukoll lil wieħed li minkejja li mhux parroċċan tal-Katedral imma kull sena għal dawn l-aħħar 50 sena kien fost ir-reffija tal-istatwa ta' Santa Marija kull sena fil-15 ta' Wissu għal 50 sena għal 50 darba l-lejla ġie minn Malta biex jerfa' fl-istatwa ta' Santa Marija. Nsejjaħ lis-Sur Viktor Gallia. Qegħdin nagħtuh dan ir-rigal tifkira din l-okkażjoni. U nixtieq illi wara dawn il-presentazzjonijiet ngħaddi wkoll lilek Aziz of Anton din il-kartolina kommemorattiva illi l-parroċċja ippubblikat fl-okkażjoni tal-125 sena mill-wasla fostna tal-istatwa. Għal diversi drabi kont fostna f'dawn il-ġranet biex niċċelebraw flimkien dal-anniversarju u nixtieq ngħaddilek anke kopja ta' dawn il-kartolina. 125 kartolina, in-numru 2 hija għalik. Grazzi mill-qalb, mhux biss tiegħek tal-preżenza tiegħek dal-għodu imma tal-kelma tiegħek illi qsamt magħna. Okay. Nixtieq nesprimi l-awguri tal-festa tajba tal-isqof tagħna tal-Vigarju Ġenerali tad-Djoċesi tal-Kapitlu tal-Katedral lilkom hawn preżenti lill-awtoritajiet ċivili, lil daw kollha parruċċjani tal-Katedral, Soċjetà Filarmonika Leone u tant Awċin u Maltin illi jinsabu fostna. Jalla verament wara din il-ġurnata ta' Santa Marija jitkattar il-ferħu lena fl-ispirtu ta' dak li smajna fil-messaġġ li ħallilna l-isqof tagħna. Issa dritt wara din il-qudiesa jkun hawn il-qudiesa fil-11 bis-sem ta' tfal u l-familji tal-parroċċja, qudiesa oħra f'nofsinhar, il-lejla fil-5 qudiesa bl-Ingliż, fis-6 l-kant tat-tieni jasar,
Fis-7 neqsin kwart nistedinkom biex tkunu fil-pjazza ħalli nilqgħu il-ħruġ tal-proċessjoni u għal dawk illi ikunu jaħdmu jkunu impenjati kollna qudiesa oħra matul il-proċessjoni. Il-ħin ikun fit-8:09 hawnhekk fil-katedral. Dik tkun l-aħħar qudiesa għal dan il-jum ta' Santa Marija. Minn qalbi nawguralkom il-kumplament tal-festa tajba. Il-Missir tagħna fi Kristu Anton Tewma għal grazza ta' Alla u tas-Sieda Apostolika Isqof ta' Għawdex jagħti lil dawk kollha hawnhekk preżenti niedma miħtijietom imqarra u imqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lil Alla għal Papa Franġisku għal Isqof tagħna u għal Knisja mqazza omna u fiċċu li tgħixu faqda sħiħa magħha bħajja li toġob lil Alla. Precibus et meritis Beate Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens, et misericors Dominus. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos, et maneat semper. Ite missa est.
Mela hekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-pontifikal dirett mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex. Qabel ma nagħmel il-konklużjoni tiegħi ta' din ix-xandira diretta, nixtieq naqralkom poeżija li l-Kavallier Joe Mattart oġbu jikteb għal din il-festa tal-Assunzjoni ta' din is-sena. Is-Sur Attard kull sena qiegħed jikteb poeżija din il-festa u ta' dan nixtieq nirringrazzjah minn qalbi tal-li joġbu jagħtina kopja biex inkunu nistgħu inwassluha lilkom f'din ix-xandira diretta. Din is-sena il-poeżija is-Sur Attard semmiha Flight tal-Assunta. U kemm nilmaħ nies quddiemek arkub tejhom ferħanin. Fil-jum tal-15 ta' Wissu minn kull rieħ ġejjin sejrin. Minn kull rokna ta' dal-Gżejjer dawna jiġu jżuruk. Għal-mument iħallu djarhom biex tifħirhom dlonk juruk. Quddiem din iġbija tiegħek qatt ma nixba jien nitenna. Meta ħarsti nitfa' fuqek inħoss għena minn tal-ġenna. Din is-sena int qed tagħlaq il-125 mindu ġejt minn ġewwa Ruma biex tferraħ lilna l-Awċin. Għaliex indik l-omm kbira li tidher tberraħ idejk sabiex lilna l-kol tħaddan u tiġbidna dejjem lejk. Inti l-avukata tagħna illi tidħol fiss għalina, iġġibinna lura l-maħfra mingħand il-qalb tibnek ħanina. Lil Ġesu wellit flejl kisaħ biex jifdina u jisalvana u jum wieħed ġewwa s-sema ħdeħ jixtieq il-kol jarana. F'dawn il-jiem tal-festa tiegħek beltna tfur bl-attività, lob tan-nar, banet u tlilaq, fil-maqdes solennità. U fil-ġnien ta' Villa Randil nisna żżur il-wirja agrarja, taħċemx illi tikwi l-ankri li l-pulmuni timla bl-arja. Nisna xxitt lil-biss tal-festa wara xhur twal ta' stennija u fil-qalb taċ-ċittadella tkun tistenna din is-sija. Illi tara ġbira tiegħek titfaċċa ħelwa fil-bieb biex iddur mat-toroq tagħna sa mill-bidu talla il-ħsieb. Il-banda Leone tferraħ u Markor dlonk issellimlek. Bosta kienu l-poeti li mill-qalb tant vrus kitbulek. Din il-festa tas-sew kbira igawduha sew l-Awċin u tinsab infakra sewwa b'tant tozza fost il-Maltin. U dan u iktar, o Marija, jixraq li dil-festa tiegħek għaliex inti s-sultana li ma tħalli l-ħadd jitmiek. Iżda dejjem tinsab lesta biex tbarikna u tindukrana għaliex hija x-xewqa tiegħek li dejjem ħenjin tarana. Ejjew mela b'vuċi ngħidu, Eviva Santa Marija, idħol ammar fid-djar tagħna, imla qlubna bit-gawdija. Itfaħarstek fuq gżiritna, fuq tant morda u mniktin. Żgħażagħ, tfal, miż-żewġa, adulti u fuq ħutna imbedin. La twarrabx minn taħt dik ħarstek, tant familji infarkin. Dawn jeħtiġu l-balzmu tiegħek sabiex jerġgħu maqudin. Jiena ċert li x-xewqa tiegħek li tarana imdawrin miegħek. Int ma tagħmilx differenza, mela ġborna l-kol taħt driegħek. Wara illi aħna nterqu matul dan il-wiet ta' dmuħ, iġborna l-kol fis-sema fejn hemmhekk titenna ir-ruħ. U hekk ġejna fit-tmiem din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex. Xandira diretta tal-Qudiesa Pontifikali fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija. Nixtieq nagħlaq din ix-xandira diretta b'kumment qasir. Alla sab kollox f'Marija. Dik il-bniedma dejjem disposta għal dak kollu li talab minna. Jalla jsib lilna wkoll dejjem disposti biex inwettqu r-rieda tiegħu anke jekk tkun tiswielna sagrifiċċji kbar. Minn hawn nixtieq insellem lil Monsinjur Isqof, lil Vigarju Ġenerali flimkien mar Reverendissimu Kapitlu tal-Knisja Katedrali, lill-Arċipriet u l-Kleru ta' din il-Knisja. Waqt li nwaslilkom l-isbaħ awguri lilkom u lill-familji tagħkom, eżis semmija, jien Tomas D'Anastasi flimkien mat-tekniċi tagħna Luke u Roni Bezzina nixtiequlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.